Nies jibku fit-triq, kaos u sħana tremenda. Sitwazzjoni ta' kriżi sħiħa. Kienu dawn l-elementi allarmanti li jiddominaw il-lokalità ta' Raħal Ġdid il-ħamis filgħodu kif numru ta' familji ilhom 55 sija mingħajr dawl fosthom anzjana li kellha tarmi l-insulina minħabba li ma setax iżomma fil-friġġ. Net News żar triq il-Palma f'Raħal Ġdid fejn tkellimna ma' numru ta' residenti u sidien ta' negozji li jinsabu urtati għal fatt li tul l-aħħar jiem kellhom jispiċċaw jirrikorru għal generators wara li jinqata' kejbil fit-triq tagħhom. Bir-riżultat li ilhom numru ta' sigħat mingħajr dawl jikkumbattu is-sħana. Dan il-kejbil inqata' nhar it-tnejn u saru diversi rapporti lil numru ta' entitajiet fosthom lill-Pulizija, l-OHSA u anke l-Ene Malta. Mariella Xriħa spjegatilna il-kalvarju li għaddejn minnu il-persuni li jgħixu f'din iż-żona. Aħna inna 4 days mingħajr dawl, irrapportajna li kien hawn riħa taħruq għax bdew idubu xi wires. Ġew jiċċekkjaw bidlu biex tej wajer u telqu tawna d-dawl u wara satej beda jaqbad dan il-kejbil li hawnhekk li hawn warajja maħruq. Għamilt rapport ma tal-Ene Malta qalu li ġejjin għax emerġenza u ma ġaħat. Ilu iżjed minn 20 sija, dak għaddej bid-dawl minn ġo fih u jien qed nibża li jaddu xi tfal jew xi ħaġa imissuh u ssir xi traċedja. Plas li n-4 bla dawl aħna, għaw anzjana u hekk tikpi kuljum ġol gallerija għandha l-insulina telqitilha minn ġol friġġ, orajt, u ma nafux ħanaqbdu nagħmlu. Għajjejna nċemplu l-emmulaw, l-Ene Malta mhux qed jagħtu kasna, sa rapport il-Pulizija għamilt biex jiġu u jaraw dan il-wajer hawnhekk. Jidher li l-tuħ tad-dawl qed iħalli aktar reperkussjonijiet fuq il-familji Maltin u Għawċin f'numru ta' lokalitajiet. Tant li matul il-jum tal-erba' għal-ħabta tas-1:09 ta' wara nofsinhar, membri mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili kienu msejħa fi triq Sommir f'Birkirkara sabiex jikkontrollaw nirien kbar li żviluppaw f'garaxx. Bis-sit jgħidilna li dawn in-nirien kienu kawża tal-qtuħ fil-provvista li affettwaw il-mejn tad-dawl eżatt mal-liġi lura.